Għandna numri ta' telefon illi jintom ovvjament istgħu ċemplu 27800 27900 nhar it-tnejn li għadda fil-bidu ta' din l-iskeda r-rokna affarijiet tagħna kellna domanda għalikom il-partiti politiċi għandhom jiġbru fondi għall-kampanji elettorali tagħhom. Dr. Frank Portelli reġa' magħna dal-għodu kien magħna nhar it-tnejn bdejna d-diskussjoni jiena hu għamiltlu xi ftit domandi, spjega l-mod ta' kif jaħseb hu bħala opinjonista. Spiega wkoll anki kif taħdem id-demokrazija, kif dan il-qasam, u mbagħad tlabna lilkom it-telespettaturi tipparteċipaw billi tibatulna l-opinjoni tagħkom jew iva jew le fuq in-numru tat-telefon tagħna, battulna l-SMS u battulna wkoll anki l-kummenti tagħkom fuq l-answering machine. Li daw se nisimgħuhom minn hawn ftit ieħor. Qabel ma nibdew nisimgħu l-kummenti tal-answering machine, dew nisbonġu, Dr. Frank. Bonġilu, John Bonġi, tajjeb grazzi. Mela, ħanurukom ir-riżultat tal-telefonati u l-SMS li battu intom. Mela, 48% jaqblu li l-partiti politiċi għandhom jiġbru fondi għall-kampanja elettorali. 52% ma jaqblux li l-partiti politiċi għandhom jiġbru flus għall-kampanji elettorali. 48 u 52. Dr. Portelli, ħana millek domanda fuq dan riżultat issa. Viċin ħafna dan il-percentaġġ. Sawa. Maqsum. Il-ħadlu fl-ideja tijaw, fl-opinjoni tijaw. Maqsumax għaddu ma jistax forsi jifem kif taħdem is-sistema, jew inkella il-għalix il-poplu maqsum fl-ideologija, fl-opinjoni politika. Le, le, ma naħsibx. Ma naħsibx li għandha titħol l-ideologija, it-twemmin tijak politiku. Inti, l-għennet, kullħat trid jaċċetta illi għandhom żonn il-flus. Iż-żewġ partiti, tliet partiti, għandhom żonn il-flus. Biex inti tmexxi partit biex tagħmel kampanja elettorali, biex twassal il-messaġġ tiegħek, din hija l-essenza tad-demokrazija. Trid il-flus. Bil-Malti ngħidu bla flus, la tanna u la żbus. Jiġifieri daw għandhom żonn il-flus. Min fej sa jġibu il-flus? Billi jiġbru mingħand il-poplu? Jiena m'iniex kontra li jiġbru mingħand il-poplu. U għalhekk issa hemm din il-kummissjoni illi se tinħatar biex tisma' x'irid jgħid il-poplu u tiddeċidi. Jiena nemmen però illi jekk partit politiku se jiġbor il-flus, il-poplu stess, jiġifieri ħajġbor il-flus mingħand il-poplu. Il-poplu stess għandu jkollu dritt, għandu jkollu dritt li jkun jaf min qiegħed jagħti dak il-flus. Issa, mhux jekk jiena ta' 5 liri, jekk jiena tesserat u tajt 5 liri u 10 liri, dik mhijiex sa tinfluwenza lil partit politiku. Però jekk jien tajt 10,000 lira, x'qed jiġri bħalissa? Qed jiena taw somom ta' iktar minn 5,000 lira, anke forsi iktar minn 10,000 lira. Daw is-somom la huma ddikjarati mingħand min qed jagħtihom. U laqqas huma ddikjarati minnant minn qed jirċevihom? Qed jirċevihom minnant il-partiti politiċi. Issa jiena ma naqbilx pereżempju x'qed jgħid bħalissa l-Partit Laburista qed jgħid għax din hija informazzjoni kummerċjali. Le, mhix biss kummerċjali, l-ewwel nett anke kumpanija kummerċjali hija obbligata bil-liġi għalhekk hemm il-piena hija obbligata bil-liġi. Jekk jien għandi kumpanija kummerċjali għandi obbligu illi ngħid l-istat ta' dik il-kumpanija x'inhu u rrid nippubblika dawk li jgħidulhom l-audited accounts. Għaliex? Biex hekk inti supplier tiegħi, inti qed tagħtini l-affarijiet, inti tkun taf jiena. Moħħok mistrieħ? F'ma stat finanzjarju qiegħed. Għax hekk kien qiegħed fi stat ta' finanzjarju li sa nikkolassa minn hawn ftit ieħor u sa nkun bankrupt, inti tgħid jiena m'iniex se nagħtih iktar affarijiet. Għaliex sa jfalli. Jiġifieri inti għandek obbligu anke lejn is-soċjetà. Fl-istess ħin, għax hawnhekk wieħed irid joqgħod attent, fl-istess ħin il-Partit Laburista qiegħed jgħid illi hu jaqbel daqsxejn confusing narhom jiena, hu jaqbel ma' dak li qed tgħid li qalet fil-passat il-Kummissjoni Galdes. Vol diri illi somhom ta' flus iktar minn 5,000 lira jridu jiġu ddikjarati u li jkun hemm capping mhux nagħtik nofs miljon lira. Sa fin niftakar jiena il-Kummissjoni Galdes kienet qalet għandu jkun hemm capping mhux iktar minn 10,000 lira. Fl-istess ħin il-Partit Laburista qed jgħid li jaqbel magħha u lest li jimplementa
il-rakkomandazzjonijiet li għamlet il-Kummissjoni Galdes. Il-Partit Nazzjonalista kien hu l-laftit il-level. Kien qal illi il-capping għandu jkun 20,000 lira u għandhom jiġu ddikjarati somhom iktar minn 10,000 lira. Imma din dawn huma figuri li wieħed jistgħu għandu dritt jiddiskutu. Ċertament li se tiddiskutihom il-Kummissjoni, mhux hekk? Bil-fors. Jiena naħseb li jridu tkun hemm partiċipazzjoni iktar mill-poplu. Iktar mill-poplu. Anke meta jkun hemm din il-Kummissjoni, tista' tiqbilha? Il-Kummissjoni qed hemmhekk biex tagħmel rapport maħtura mill-Parlament. Biex tinvestiga u tisma lin-nies, tista' tiqbilha, tista' tmur u tippreżenta, sa tkun open, jiġifieri nistgħu nattendu kollha. U tippreżenta inti t-twemmin tiegħek x'taħseb li għandu jsir. Jista' jkun li l-Kummissjoni pereżempju wara li tkun analizzat u dak li semgħat u li jiġi poġġu tlila fuq il-mejda tagħha tiddeċiedi illi ma taċċetta l-ebda somma li tingħata lill-partiti, però tipproponi lill-Gvern li l-Istat jiffinanzja lill-partiti politiċi, però l-ebda partit ma jista' jiġbor flus mingħand individwi bħal dawn. Tista' tagħmel hekk, però nkun sorpriż jekk tagħmel hekk. Jien naħseb illi il-Kummissjoni sa taċċetta illi l-partit politiku għandu dritt. Jien għandi dritt imur niġbor il-flus, mela ne, niftaħ partit politiku u niġbor il-flus. Però għandu jkolli obbligu ngħid minn tajhom li dawk il-flus. Għalfejn? Għaliex din hija demokrazija u fid-demokrazija jrid ikun hemm trasparenza. Aħna rridu nkunu nafu jekk hemm il-partit X jew Y fil-Parlament, irridu nkunu nafu li kien hemm kontrattur u ta' 20,000 lira. Biex meta mbagħad tittieħed deċiżjoni favur dak il-kontrattur hija nkunu speċifiċi. Ngħidu mela jista' jkun li għaliex dak il-partit kien irċieva din is-somma ta' flus. Normali li tingħaddi wadri nisimgħuha frażi ta' spiss. Allura importanti għal politiku, importanti għal pajjiż, importanti għal demokrazija, importanti għalina illi aħna nkunu qed naraw bajnejna stess, jiena nemmen il-limbarra li jkollhom id-dritt li jiġbru u l-obbligu li jgħidulna minn qed jagħtihom il-flus, mhux qed nitkellem fuq somhom żgħar ta' mhux qed nitkellem jiena jekk ikun hemm ġbir ta' flus qed tagħtu 5 liri, imma minn qed jagħti somhom sostanzjali. Għax minn qed fl-opinjoni tiegħi, u naħseb kulħadd irid jaqbel miegħi, minn qed jagħti somhom sostanzjali lill-partiti u issa tibda, għax issa minn ftit ieħor tibda l-kampanja elettorali, il-partiti jiena nista' ngħidlek jiġri, ikun hemm min imur u stess u jagħmel donazzjoni. U jkun hemm min il-partit jibgħat għalih. U allura importanti illi aħna nkunu nafu min qed jagħti s-sommum gbar. Mux s-sommum zaħr, jek inti t-tati somma zaħra, 5 liri, 10 liri, 20 lira. Jina ċert, illi minti xħat influenza l-ebda partit politiku. Pero jek inti t-tati